ġie ffirmat ftehim ta' miljun u 600,000 ewro bejn il-Ministeru għall-familja u s-solidarjeta soċjali u l-Fondazzjoni Oasi. Għat-3 snin li ġejjin l-Oasi se tkompli toffri servizzi professjonali għal dawk li jbatu minn xi Vizzju, fosthom servizzi ta' riabilitazzjoni, programmi ta' prevenzjoni u servizzi terapeutiċi fost oħrajn. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Oasi Noel Xerri qal li flimkien nistgħu nagħmlu differenza fil-ħajja ta' dawk għaddejjin minn xi Vizzju filwaqt li tenna l-importanza ta' dan il-ftehim. Barra minn hekk noffru servizzi ta' kura fil-komunità fejn il-persuni jiġu għall għajnuna u jerġgħu jmorru jkomplu l-ħajja tagħhom normali ta' kuljum, kif ukoll nagħmlu xogħol ta' prevenzjoni fil-komunità, fl-iskejjel, fuq il-mezzi soċjali biex kemm jista' jkun nipprevenu li persuni jisfiċċaw vittmi ta' din il-marda, ta' din l-addiction. Il-Ministru Michael Falzon tenna l-impenn tal-gvern sabiex ikompli jwettaq ħidma sfiqa kontra dawn il-vizzi ma' fondazzjonijiet bħala Oasi. Bħala gvern li għandna committed li dik hija tridu nittekriljaw u mbagħad tieħu pjaċir ukoll li taħdem ma' non-governmental organizations bħalmu l-Oasi li l-kooperazzjoni bejnietna hija kooperazzjoni tajba u b'dik it-tip ta' kooperazzjoni nistgħu nimxu l qudiem. Imma l-messaġġ huwa wieħed iva. Kollha flimkien kontra d-droga. Fl-iffirmar ta' dan il-ftehim, il-Fondazzjoni Oasi ħabbret li issa tneħħew ir-restrizzjonijiet b'rabta mal-pandemija laqgħet residenti ġodda sabiex jibdew programmi residenzjali ta' riabilitazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.